Wara suċċess ta' referti elettroniċi mittobba f'każijiet fej hemm ta' kanċer fis-sider, fil-prostata, fid-dem, fil-pulmun, fil-musrana l-kbira, fil ras u l jew l GI li wassa sabiex id-dijanjozi tal-pazjent tingħata mill-aktar fis minn din il-ġimgħa f'din l-iskema ingħaqad ukoll id-Dipartiment tad-Dermatoloġija. Bekk każijiet suspettati ta' kanċer fil-ġilda u qed jiġu fast tracked għan tim id-dedikat li jara noti tat-tabib li jkun irrefera lill-pazjent u li jibda t-testijiet b-mot spedit sabiex id-dijanjozi fl-iqsar zmin possibli. Reprezentanti tad departiment tad dermatologija u ta' samok spiegaw kif mil-ftit ġranet li l-om li iħadmu s-sistema elektronika. Dġa ġew riferuti numru ta' pazjenti għal testijiet ulterjuri. Id-dermatologu u kap tad dipartiment Michael Boffa spiega kif din s-sistema iżid l efficienza Per es li ti li jittobba jinkludu r tal-lezzjoni fil-referta taħħum, fl mal ma l-informazzjoni neċessarja biex jiddetermina u l urġenz tal-kas. Il-sistema l-ġdida il ħatejn um, biex uh, il-kazijiet il li jġu r-riferuti l-Departiment, um, nkun nistawna rawum forsi aktar malajr mill-li konna rawum qabel, fil-sens li ħajkunem uh, miktar informazzjoni. Inkluż faċilità ta' ritratti ġifiri t-tobba li pazjenti pazienti sa' r ritratt tal-lezjoni tal partikolari. Danika Marmaram samok fakret kif din ir referta t-istatkun sottomessa kemm mit-tobba tal-kura primarja kif u mit-tobba privati. Ja' ta' t tas ta' tal-skema fl-ħar erba snin. Meta ġew sottomessi iżjed minn 1300 riferta għal fast tracking li minnhom kważi 90 każ irriżulta f'kanċer. Meta najdu fast track skin bdejnija dawn l-aħħar din u minn hemm e, diġà daħlu tliet riferti. Din hija e, sistema li hija għal kemm l ġipis privati u anke għal dawk li jaħdmu fil-kura primarja e, biex meta jiġihom e, pazzient għandhom da forma ta' sospetta kanser, dawn il-ġipis ikunu jistgħu jirrefer il-pazjent minn din sistema elektronika. Id-debutat Prim-Ministru min u Ministru għas-Saħħa Fern żar id-Dipartiment tad dermatologija fl-isptar Dei fejn minn barra li dar il-servizzi tal għola kwalità jinataw f'dan id-departiment fuq bazi regolari raw kol kif min -riferta elektronika se taħdar mir referta elettronika tal-pazjenti li se jiġu fast track f'dan id-departiment. U rimarka li blużu ta' jazjet sistemi teknoloġiċi il-pazjenti jibbenefikaw minn servizz iżjed fil-pront u effiċjenti li fil-kas tal-onkoloġija jissarraf f'ħajjiet salvati.